Lit il-leminija tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija irriżenja mill-kariga ta' kap tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista. Ir-riżenja ħabbara f'messaġġ li tella fuq il-profil tiegħu ta' Facebook ftit tal-ħin wara li ntemmet laqgħa taħraq tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u li fiha spiċċa attakkat mill-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Portelli qal li huwa ta' ir-riżenja tiegħu lill-Kap Nazzjonalista il-ġimgħa li għadda, iżda qal li Delija talbu biex jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu. Madankollu sostna li wara dak li seħħ it-tnejn filgħaxija waqt il-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kompla jsaħħaħ fehmtu dwar it-tħassib tiegħu fil-Partit Nazzjonalista u kkonvinċa lilu nnifsu li kellu jirriżenja. Qal li qabel ma jirriżenja mill-irwol tiegħu ta' chairman tal-Midja tal-Partit kellu messaġġ xi jgħaddi lejn dawk li ħalfu li jeqirdu il-Partit Nazzjonalista. Qal li bħalma spjega fl-ittra ta' riżenja tiegħu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista hemm oħrajn fil-Partit Nazzjonalista li jeħtieġ li jiġu esposti qabel jeqirdu lill-Partit Nazzjonalista. Huwa qal li se jagħmel dan għax mhux se jkun marbut b'kariga uffiċjali fil-Partit Nazzjonalista. Fl-ittra ta' riżenja tiegħu lil Delija datata 14 ta' Ġunju, Portelli kiteb li huwa ċar li ma setax ikompli fil-kariga tiegħu minħabba attakki kontinwi u kkoordinati fuq il-partit u l-midja tiegħu. Dan minn deputati nazzjonalisti fil-grupp parlamentari tiegħek li saħansitra appoġġjaw u għenu attività kriminali minn terzi biex iqaċtuk il-barra, kiteb Portelli. F'aktar dikjarazzjonijiet qawwija huwa ddikjara li Delija jeħtieġ jieħu azzjoni serja biex inaddaf lill-partit minn nies li b'intenzjoni ħażina qegħdin iwaqfuh milli jimxi il quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.